Inselmilkom. Illum it-tlieta 19 ta' Mejju nilqakom għal qudiesa mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi mis-Santwarju tal-Madonna tal-Millieħa. Jikkonċelebraw it-tliet saċerdoti ġodda li ġew ordnati nhar is-Sibt li għadda. Patri Rajin Dalli tal-Aħwa Minuri Kapuċċini, Patri David Paċ tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl u Dun Jerome Barnabas li kien seminarist mal-Istitut tal-Evanġelizzazzjoni tad-Dinja. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Edin hawnhekk fis-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa, Santwarju Nazzjonali għażiż ħafna, u din hija okkażjoni speċjali wkoll li għaliex hawn preżenti hawnhekk it-tliet saċerdoti li ġew ordinati nhar is-Sibt. Ordinati saċerdoti nhar is-Sibt li għadda. Għandna Father Jerome, Father David, Father Ryan. U flimkien magħhom għaw ukoll il-Vikarju Episkopali għall-Kleru, Father Noel Vassallo, l-Arċipriet tal-Mellieħa, Father Joe Caruana. Hija tradizzjoni sabiħa illi dawn l-aħħar snin wara l-ordinazzjoni saċerdoti il-ġodda jiltaqgħu flimkien mal-Arċisqof biex jirringrazzjaw il-Alla u fl-istess waqt anki jagħmlu din l-offerta lill-Madonna. U illum naturalment l-Arċisqof ma setax ikun preżenti għaliex qed jirkupra issa mill-operazzjoni fil-Koptu, allura se nitolbu wkoll ħafna għalih u fl-istess waqt qegħdin inkomplu din it-tradizzjoni sabiħa li beda'u u li taqadna flimkien ma' din l-om li tant tieħu ħsieb u tħarisna. U din li se nagħmlu wkoll fl-aħħar tal-Qudiesa b'talba speċjali li kien kitibha San Papa Giovanni Paolo II illi kitibha propju ftit wara illi ġie hawnhekk bħalmanna hemmhekk fil-lapida Turina propju ġie din is-santwarju. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nisqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena trib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija Dejjem Verġni lill-anġli qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna drobietna jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, nitolbu. O Alla ħanili tista' kollox għamel l-Ispirtu Santu jiġi għammar fina u jagħmilna tempju tal-glorja tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien minn Miletu Pawlu bagħat isejjaħ lill-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu. Meta waslu għandu qalilhom: intom stess tafu kif jien ġibt ruħi kemm domt magħkom minn dakinhar li rfist l-ewwel darba fl-Asja, kif qdejt lil mulej bl-umiltà kollha, bid-dmugħ u bit-tiġrib li fih ħsibt ruħi minħabba tnassis tal-lud. Qatt ma bżajt nurikom dak li hu ta' fejda għalikom u nagħallimkom kemm fil-meraħ u kemm fid-djar u nwissi lil-Lud u lill-Griegi li għandhom jindmu u jduru lejn Alla u jemmnu fil-mulej tagħna Ġesu. U issa araw, jiena mġiel mill-Ispirtu sejjer Ġerusalemm bla ma naf x'se jgħaddi minni hemmhekk. Naf biss li l-Ispirtu Santu iwrieni f'kull belt li hemm jistennewni ħabs u tbatija. Iżda jien lil ħajti xejn ma qisha għażiża għalija, jekk mhux biex intemm il-mixja tiegħi u l-ministeru li ħadt mingħand il-mulej Ġesu. Jiġifieri li nagħti xir tal-Evanġelu tal-grazzja ta' Alla. U issa jien naf li intom il-koll li fostkom għaddejt inxandar is-saltna m'intomx se taraw wiċċ iżjed. Għalhekk nistqar qudiemkom illum li jien m'iniex ħati tal-ħsara li tistgħu iġġarbu, għax jien qatt ma bżajt nurikom dak kollu li Alla irid minnkom. Il-kelma tal-mulej inrodu ħajja. Għas-salm nirrispondu: slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Xieta bil-kotra intibat o Alla fuq l-art il-wirt tiegħek u meta kienet bilaċ intħjejta. Il-poplu tiegħek jammar fiha fit-tjubitek o Alla għal fqajjar ħejjejta. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Imbierek Sidi il-mulej min juma liħor jieħu ħsiebna Alla is-Salvatur tagħna. Alla tagħna u Alla li salvana, il-mulej sidna mill-mewt jeħlisna. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Jien nitlob lill-Missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu rafa' għajnejh lejn is-sema u qal: Missier waslet is-sija. Għati glorja lill-ibnek biex l-iben jagħti glorja lilek. Bħalma int tajtu s-seta fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk kollha li inti fdajtlu. Din hi l-ħajja ta' dejjem li jarfu lilek Alla waħdek veru u lil Ġesu Kristu li inti bat. Jien glorifikajt lilek fuq l-art billi temmejt ix-xogħol li tajtni nagħmel. U issa, Missier, igglorifika lili għandek bil-glorja li kelli miegħek qabel ma kienet id-dinja. Jien għarraft ismek lil bnedmin li inti tajtni mid-dinja. Kienu tiegħek u inti tajthom lili u huma ħarsu kemmtek. Issa jafu li dak kollu li tajtni ġej minnek, għaliex il-kliem li jien tajt lili jien tajtu lilhom. U huma laqgħuh u għarfu ta' bil-ħaq li jien ħriġt minnek u emnu li inti batni. Jiena lihom nitlob, ma nitlobx għad-dinja, imma għal dawk li inti tajtni għaliex huma tiegħek. U dak kollu li huwa tiegħi huwa tiegħek u dak li hu tiegħek huwa tiegħi. U jien glorifikat permezz tagħhom. U jien ma għadniex aktar fid-dinja, iżda huma għadhom fid-dinja u jien ġej għandek. Il-kelma tal-mulej.
Aħna u diħlin hawnhekk din il-pjazza taħdejn is-santwarju hemm miktub fuq il-bieb. Fik ittamaw mis-sirjietna, fik ittamaw u inti ħlistom. Miktub Malti antik, l-iskrizzjoni hija tal-1719, imma hija talba li nsibu fis-Salm 22 u li hawnhekk ġiet adattata propju bħala talba lil Madonna tal-Mellieħa. Forsi ftit jiftakru però illi din is-silta meħuda minn dan is-Salm 22 li jibda Alla tiegħi għaliex tlaqtni. U għal-kliem li Ġesu għal fuq is-salib li huma kliem tas-Salm, jiġifieri Ġesu hemmhekk kien qiegħed jitlob, imma flimkien ma' dik id-dbatija kollha li kien għaddej minnha Ġesu, hemm ukoll propju f'dan is-Salm din il-fiduċja sħiħa fil-mulej li hija wkoll il-fiduċja f'Ommu Marija. Aħna llum fil-kelma ta' Alla smajna silta minn dak li huwa id-diskors saċerdotali ta' Ġesu fl-aħħar ċena. U hawnhekk Ġesu jgħid kliem sabiħ ħafna u jien nixtieq li nieqfu prinċipalment fuq żewġ kelmiet li jgħid illi jgħoddu għalina l-koll imma mod partikolari wkoll għal dawn is-saċerdoti ġodda. Meta Ġesu jgħid huma tiegħek. Qed jgħid għad-dixxipli meta jkellem il-missier huma tiegħek. Dawn is-saċerdoti il-ġodda huma tiegħu. U aħna saċerdoti iktar ma narfu li aħna tiegħu u ngħixu tassew bħala saċerdoti tiegħu, iktar nilħqu l-iskop tagħna tal-ħajja tagħna u tal-ministeru tagħna. U t-talba li nixtieq nagħmel illum għal dawn is-saċerdoti huma u hija l-ewwel nett biex huma jkunu tiegħu. Jibqgħu dejjem tiegħu. Bħalma Ġesu qal hawnhekk ikun ukoll il-kliem tagħhom dak li hu tiegħi huwa tiegħek, dak li hu tiegħek huwa tiegħi. U meta jkunu tiegħu is-saċerdoti mbagħad il-ħajja kollha tagħhom u l-ministeru tagħhom issir glorja lil Alla. Kif Ġesu hawnhekk jgħid illi jien igglorifikat permezz tagħhom, permezz tad-dixxipli tiegħu. U kontinwament Ġesu huwa glorifikat permezz tal-ħidma tas-saċerdoti. Il għaliex l-ewwel skop tal-ħidma saċerdotali huwa propju glorja lil Alla biex bil-ħajja tagħna, bil-ministeru tagħna aħna nagħtu glorja lil Alla. Hawnhekk Ġesu jitkellem ukoll kif wassal din l-aħbar, din kelma tal-Alla lin-nies. Imma jien nixtieq ukoll illi niftakru dak li qal fl-ewwel qari San Pawl meta kellem lill-presbiteri tal-Knisja ta' Efesu. U hemmhekk u jgħidilhom fuq il-ministeru tiegħu. U hemm darbtejn fejn u jgħid qatt ma bżajt. Qatt ma bżajt nurikom dak kollu li Alla irid minnkom. Qatt ma bżajt nurikom dak li hu ta' fejda għalikom. U meta aħna nkunu tiegħu tal-mulej, imbagħad jagħtina din il-qawwa mhix ġejja minna, imma dik il-qawwa li ġejja minnu li tgħinna nelbu l-biża' biex verament naqdu
il-mulej fil-ministeru saċerdotali. Nixtieq nitlob ħafna anki għal dawn is-saċerdoti l-ġodda biex qatt ma jibżaw il għaliex mogħtijin din il-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla, qatt ma jibżaw iwasslu il-kelma ta' Alla u juru anki lin-nies dak li Alla jrid minnhom. Il-fatt San Pawl jitkellem fuq ix-xhieda tal-Evanġelju li ta' u jgħid ukoll hawnhekk milli madbatija għadda il għaliex mhix daqshekk faċli kultant biex tagħti xhieda għal Ġesu biex twassal il-kelma tiegħu, kultant titlob ukoll dbatija u sagrifiċċju. Hawnhekk meta aħna qegħdin f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna tal-Mellieħa, żgur li ħarsitna tkun fuq Marija illi hija l-isbaħ eżempju bħala omm is-saċerdoti kif nistgħu aħna ngħixu il-ministeru tagħna. Kif nistgħu aħna nkunu tiegħu tal-mulej bħalma talab Ġesu u hi kienet kollha kemm hi tiegħu u kif nistgħu aħna nkunu xhieda tiegħu u nwasslu l-kelma tiegħu mingħajr biża'. Bħalma għamel hawnhekk San Pawl u bħalma uried dejjem Marija fil-ħajja tagħha. U għalhekk it-talba li nixtieq nagħmel għal dawn is-saċerdoti hija li Marija tkun dik l-omm li takkumpanjahom, li tħarishom fil-ministeru tagħhom u li fl-istess waqt tkun ukoll mudell ta' kif jgħixu din is-sejħa sabiħa li Alla għamilhom. Iju nitolbu ħafna illum għalihom għal dawn is-saċerdoti ġodda, nitolbu ukoll għal vokazzjonijiet il għaliex iħsat huwa kbir ma ħaddimhom ma ftit, nitolbu għal vokazzjonijiet biex ġifieri diversi nies jilqgħu is-sejħa li jkompli jagħmel Ġesu biex jimxu warajh u jaqduh fil-ħajja saċerdotali u reliġjuża u nitolbu biex fil-Knisja kollha aħna narfu il-sabiħ, il-valur tal-ħajja saċerdotali u ngħinu nappoġġjaw lis-saċerdoti tagħna. Saċerdoti għandhom bżonn ħafna wkoll sapport u appoġġ. U jinċert illi ħafna nies lesti li jagħtu dan is-sapport speċjalment bit-talb. Il għaliex it-talb jaqadna mal-mulej u jgħinna biex inkunu tassew ta' għajnuna lis-saċerdoti tagħna. U għalhekk aħna nagħmlu fl-aħħar ta' din il-quddiesa llum dik it-talba ta' offerta lil Marija nistedinkom tissieħbu magħna biex nitolbu kemm għal dawn is-saċerdoti l-ġodda kif ukoll saċerdoti kollha biex jistgħu jgħixu tassew f'fideltà il-missjoni li Alla fdalhom f'idejhom. Issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Għatina l-grazzja mulej lilna saċerdoti biex inkunu dejjem tiegħek u ngħixu għall-glorja tiegħek nitolbu. Inna fil-ministeru tagħna biex dak kollu li nagħmluh tassew bl-Ispirtu tiegħek u mingħajr biża' bil-qawwa li tagħtina int nitolbu. Nitolbu għal dawn is-saċerdoti l-ġodda biex inti tgħinhom ħalli jgħixu b'ġenerożità, b'dedikazzjoni, b'fedeltà il-vokazzjoni tagħhom nitolbu. Tolbu wkoll għall-familjari tagħhom li tant tawhom appoġġ u jkomplu jagħtuhom appoġġ kif ukoll għall-kongregazzjonijiet tagħhom. Il għaliex Father Jerome huwa membru tal-International Catholic Program of Evangelization, Father David huwa tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, Father Ryan huwa tal-Aħwa Kapuċċini.
Nitolbu għal kongregazzjonijiet tagħhom ukoll u għal assoċjazzjonijiet tagħhom biex il-mulej jgħinhom ħalli jkomplu jagħtu din il-missjoni hekk sabiħa fih dan il-Knisja nitolbu. Nitolbu għal morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu għal dawk ukoll li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu għal din il-parroċċa tal-Mellieħa biex tkompli dejjem timbena bħala komunità ta' fidi, tama u mħabba. Nitolbu. Mulli jagħtina l-għajnuna tiegħek biex narfu nażlu mexxejja xierqa għal pajjiżna li berf u b'integrità jaħdmu għal ġittana f'din id-dinja mill-aħjar li jistgħu. Nitolbu. U nresqu dawn it-talbiet tagħna permezz ta' Umna Marija. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, berka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sigħat tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej it-talbu l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Wara li qam mill-imwiet wera lilu nnifsu bid-der lid-dixxipli tiegħu kollha. U qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek jinnu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismew il-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit, imbirek minn James isam il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien si jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxteret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek li nxaġġu bil-ferħ il-qawmin tiegħek li stedna sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, offrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok il-qana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Sant għadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. To you, therefore, most holy Father, we make humbly prayer and petition through Jesus Christ, your Son, our Lord, that you accept and bless these gifts, these offerings, these holy and unblemished sacrifice, which we offer you firstly for your holy Catholic Church. Be pleased to grant her peace, to guard, unite, and govern her throughout the whole world, together with your servant, Leo, our Pope, Archbishop Charles, and Bishop Joe, and all those who holding to the truth and on the Catholic and Apostolic faith. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostoli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, imkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema ikda fl-art. Obza ta' kuljum matina l-lum, għafrinna tobietna bħama nafru minnu ħati għalina, daħanix fi tiġrib, zeħlissina mid-deni. Eħlissina nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina tieba ħnina tijek il-paċi fi żminna biex nkunu ħilsa tejjem mid-dnub u mħarsa minn kull kwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-ħawwa u l-glorja dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubiet, taħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux iżid bħal taħt is-saf fejn jiżdej biskalma waħda u ruħi tkun il-fejqa. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sakrament imqaddes bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li ibnek ordnana nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar se nagħmlu din it-talba li hija t-talba tal-offerta tagħna lil Marija. Talba hija miktuba mill-San Papa Giovanni Paolo II u nagħmluha flimkien ma' saċerdoti l-ġodda. O Marija, Ġesu Kristu u mis-saċerdoti, ilqa' dan it-titolu li qegħdin nagħtuk biex niċċelebraw il-maternità tiegħek u nikkontemplaw miegħek is-saċerdozju ta' ibnek u ta' wliedek Qaddisa Alla.
Kristu l-Messija saċerdot tajtu il-ġisem ta' bniedem bil-qawwa tal-Spiritu Santu għas-salvazzjoni tal-foqra u ta' dawk qalbhom sobina. Ħares f'qalbek u fil-Knisja lis-saċerdoti il-feddej. Il-fidi intwassalt fit-tempju lil bin il-bniedem u hekk seħħu l-weddijiet magħmulin il-missirijietna. Il-missier għal-glorja tiegħu is-saċerdoti ta' ibnek u arka tal-patti ġdid. Il-Knisja fost id-disċipli fiċ-ċenaklu tlabt l-Ispirtu għal-poplu ġdid u rajja aqla l-ordni tal-presbiteri il-milja tad-doni u sultana tal-apostli. Ġesu Kristu kont miegħu fil-bidu ta' ħajtu u tal-missjoni tiegħu. Fittixt li mallem fost il-folla waqaft miegħu merfuħ il-fuq mill-art u jtemm is-sagrifiċċju waħdini għal dejjem u kellek ħdejk il-ġanni ibnek ilqa mill-bidu l-imsejħin ħarishom huma u jikbru kun mawlidek tul il-ħajja u l-ministeru tagħhom is-saċerdoti. Amen. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mis-santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa. O Marija, ħares lil dawn it-tliet saċerdoti ġodda u berikom. Żomm idejk fuqhom u agħtihom l-għajnuna kollha meħtieġa sabiex jarfu b'ħafna għaqal il-lupu liebes tan-naġa. Ipproteġihom mill-ingann tax-xitan u żommhom dejjem taħt il-ħarsien tiegħek. Nitlobuk ukoll sabiex tagħti l-kuraġġ lil dawk iż-żgħażagħ li qed iħossu s-sejħa saċerdozju u għall-ħajja reliġjuża. Ejnhom jirrispondu għaliha b'ħafna ġenerożità. Nirringrazzjakom filwaqt li nawgura il-jum it-tajjeb lil kulħadd. Insellmilkom. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jismat tal-tana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-dubitna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-batija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u wereq l-araq tad-demm. Missirna li jinti fis-smawi titqaddes ismek jiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-dubietna ma naffru minnu ħati għalina daħalniex ftit ġrib iżda ħlisna mid-deni.
Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, merkent fost n-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija ta' mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, merkent fost n-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija ta' mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, merkent fost n-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija ta' mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, merkent fost n-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija ta' mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, merkent fost n-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija ta' mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, merkent fost n-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija ta' mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, merkent fost n-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija ta' mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, merkent fost n-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija ta' mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, merkent fost n-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija ta' mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, merkent fost n-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija ta' mewtana amen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-tana dak li twilletnek red tkun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilla dobitna, ħarissa n-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn batija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missirna li inti fisma u titqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-sama jgda fl-ard. Qabżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-dubietna pa' nafru minnu ħatilina, daħalniex f'tiġrib, iżda l-isna mid-denja amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, merkent fost n-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, merkent fost n-nisa, Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, merkent fost n-nisa, birek il-frott Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. fost tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, merkent fost n-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, merkent fost n-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen.
Tija, meta Sidna Ġesu Kristu ġie inkoronat bix-xewk. Bisma u titqaddes ismek tal-tnatek ikkulli tritint kif is-sema jgda fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum affrinna dubietna pa ma nafru minnu ħati għalina, daħalniex f'tiġrib iżda l-isna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kent fost Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. nisa birek il-frott tal-ġufti għaj ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kent fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kent fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kent fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kent fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kent fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kent fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kent fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missi li benu l-Spiritu Santu. Kiem il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat talbtana dak li twilet minnek ret ikun bnidem bħalna. O Ġesu tija, frinna dobitna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kolla, specialment l-dawk li l-aktar għandhom bżon tal-qnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tadbatija, meta Sidni Ġesu Kristu ġimob bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fismawi titqaddes ismet iġi saltnatek ikkulli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Għabżna ta' kuljum għatina l-lum għaffrinna dubietna pa' ma naffru minnu ħati għalina, dal-nix tiġrib iżda l-isna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għak ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għak ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għak ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għak ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għak ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għak ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għak ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għak ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għak ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, ma kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għak ġisu. Għaddisa Marijom malla tlopajna mitimbin,
issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al Missir li benu l-Spiritu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana dak li twilet minnek li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħarisna min-naħar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn taħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا كما نغفر منوهات يلينا دعلنيش في تجريب إذا لسنا من الدنيا آمين. Stima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, ma kien fost in-nisa il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Gloria al Missir li benu l-Spiritu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem amen. Marija Santisma, orina tijomna, għalik jismat tal-btana dak li twilet minnek li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħarisna min-naħar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima lik lilek ingħadu għaliex aħna tufnati u li teva. Lilek nitnejdu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u ta' ħnina. Orina wara dan it-torufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina għaddisom Alla biex ikun jistħaqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا كما نغفر منوهات يلينا دعلنيش في تجريب إذا لسنا من الدنيا آمين. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopajna mtimbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria al Missir li benu l-Spiritu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għall-arwieħ tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jidifuqhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jidifuqhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jidifuqhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal tagħna. Missier etern Alla. Henna għalina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Spiritu qaddis Alla. Henna Trinità qaddisa Alla wieħed. għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina.
imqazzhom Alla, اطلب علينا imqazza xeba ta' xbejbiet, اطلب علينا Om ta' Kristu, اطلب علينا Om il-Knisja, اطلب علينا Om tal-ħnina, اطلب علينا Om tal-grazzja ta' Alla, اطلب علينا Om it-tama, اطلب علينا Om li żjed safja, اطلب علينا Om li żjed nadifa, اطلب علينا Om muxebba, اطلب علينا Om bla teba, اطلب علينا Om li tisħoq l-imħabba, اطلب علينا Om tal-aġeb, اطلب علينا Om tal-parir it-tajjeb, اطلب علينا Om ta' min ħalaqna, اطلب علينا Om ta' min salvana, اطلب علينا xebba kollok aqal, اطلب علينا xebba li tisħoq kull qima, اطلب علينا xebba li tisħoq kull foħrija, علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħnina, اطلب علينا xebba dejjem marbuta ma'Alla, اطلب علينا mera ta' qdusija, اطلب علينا tron tal-erf, اطلب علينا bidu tal-ferħ tagħna, اطلب علينا amara tal-Ispiritu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tiba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا torri ta' lavorju, اطلب علينا dar ta' deb, اطلب علينا arka ta' rab ġdida, اطلب علينا bib ta' sema, اطلب علينا kewba ta' filodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا ken tal-midinbin, اطلب علينا faraċ tal-migranti, اطلب علينا faraċ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnisla minar l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana tal-Rożarju Mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ناني تربوك ملي ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ناني تربوك ملي ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, هن علينا nitolbu. Għati lilla għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqassa u glorjuża Marija Dejjem Verġni aħna nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem. Bi Kristus Sidna. آمين Talba lil Madonna tal-Melliħa. Verġni mbirka ġewwa l-ar imqaddes tal-Melliħa, inti ġejt hekk maqjum sirijietna sa mill-qedem tal-żminijiet tal-Kristjaneżmu. Kif dejjem hekk inti ħarist lil ħutna l-bnedmin, nitolbuk li tkompli tħares lilna u nitolbuk li tixħet il-ħarsa tiegħek fuqna u tfejjaqna mill-mart kollu tar-ruħu tal-isem. Bi Kristus Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra t-ħażen u t-nassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-tħajr tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla sa fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej, warus tal-Verġna Marija, lilek għall-afdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. U għalli ek permezz ta' Kristus trawimna bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera għalina wkoll u mexxina fil-triq tal-ħajja. Għatida il-grazzja, il-ħnina u l-koraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Turrokku, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publiu, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beato Nazio Wilson, اطلب علينا Beata Diodata Pisani, اطلب علينا intom għaddisin protetturi tagħna, Tolbu itolbu għalina. l-għalina.
nitolbu. U għallar dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tax wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikkun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlug l-ristaħ fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu il-qaddisin kollha tiegħu.